B'investiment ta' 3,5 miljun euro, triq Burmarrat ser tkun waħda iżjed sigura għas-sewwieqa u dawk kollha li jagħmlu użu minn din it-triq. Dan hekk kif din it-triq li ta' spiss isiru inċidenti u ħabtiet b'konsegwenzi serji, issa ser ikunu qed isiru miżuri li jiskoraġġixxu s-sewqan eċċessiv li vettura taqbes lill-oħra. Id-direttur ta' Infrastruttura Malta, il-Perit Audrey Testaferrata Denoto, li hija inkarigata mid-disin tal-proġett, spjegat kif il-proġett jinkludi fih l-installazzjoni ta' miżuri ta' sigurezza bħalma huma crash barriers ġodda bejn il-korsiji f'direzzjonijiet opposti. Hija spjegat kif il-proġett ser jinkorpora fih żewġ roundabouts ġodda, waħda f'salib it-toroq ma' triq is-Sardin u oħra għal konnessjonijiet aktar siguri ma' triq tal-Ħmieri u triq Għajn Riħana. Minħabba li roundabout għandha deflection, firmet inti karozza riesqa lej roundabout, għand id-dizin tar-roundabout għandu deflection, għal daqstant vettura bil-fors titnaqqas mill-ammont ta' sewqan sabiex tkun tista' iddur ma' din ir-roundabout. Għal daqstant ir-roundabouts fihom infushom huwa mezz kif aħna nagħmlu speed calming. Il-Perit Joseph Gallia li huwa inkarigat mill-implementazzjoni tal-proġett spjega kif il-proġett huwa maqsum f'żewġ fażijiet. Bħala phase 1 ix-xogħol kważi kollu lest f'temp ta' bankini u xogħlijiet ta' servizzi qed nippjanaw biex fil-ġimgħat li ġejjin nibdew inqaxxru triq biex inkunu nistgħu nibdew nagħmlu bini mill-ġdid mill-foundations bil-layers tal-asfalt għal biex ikonna asfalt ġdid. It-tieni fażi tinkludi fiha l-bini ta' żewġ roundabouts u l-installazzjoni ta' miżuri kontra s-sewqan eċċessiv. Fost il-miżuri għal iktar sigurtà hemm il-kisi ta' parti kbira mit-triq b'materjal ta' frizzjoni għolja li jnaqqas ir-riskju ta' skidjar. Jekk ix-xogħol jibqa' għaddej bla xkil, il-proġett mistenni jitlesta għall-aħħar ta' Novembru.